F'konferenza fil-Parlament bit-tema Il-qudiem bid-dinjità organizzata mix Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali u ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo tqanqlu bosta suġġetti dwar il-ħtiġijiet u l-isfidi tal-pajjiż. Fl-intervent tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg qal li kull sena din il-konferenza tmiss it-tessut soċjali ta' Malta fejn jiġu diskussi problemi li jeħtieġu azzjoni immedjata. Semma l-faqar, l-isfida tal-akkomodazzjoni u traffikar ta' droga u sostna li dawn iridu jiġu indirizzati mis-sors tagħhom. Dr. Borg tenna li wara n-numri u l-istatistiċi hemm stejjer umani u d-dinjità tal-bniedem u għalhekk qal li hemm bżonn ta' aktar empatija anke mill-politiċi. Dr. Borg żied li l-Oppożizzjoni se tkompli taħdem biex tissaħħaħ mhux biss il-kollaborazzjoni mal-imsieħba soċjali imma wkoll mal-għaqdiet soċjali. Il-kap eżekuttiv tal-YMCA Anthony Camilleri qal li l-problema ta' nies bla saqaf fuq rashom żdiedet b'55% u semma każ ta' koppja Maltija li qal spiċċat bla dar. Qal li kull każ bħal dan u riżultat ta' deċiżjonijiet li jittieħdu jew ma jittieħdux fil-Parlament. F'intervent ieħor Dr. Kurt Cherry fakkar li kemm gvernijiet laburisti kif ukoll nazzjonalisti investow fl-akkomodazzjoni soċjali iżda qal li llum il-prezzijiet ta' djar qed joħolqu sfidi ġodda speċjalment taż-żgħażagħ. Qal li l-istat qiegħed tard biex jaġixxi u l-pressjoni biex ma jagħmel xejn hija kbira għax qal li hawn min għandu interess li dawk li jinqabdu barra mis-suq ma jsibux post fih. L-Speaker Angelo Farrugia temm billi saħaq li din il-konferenza ma kienx laqgħa parlamentari tas-soltu imma mument ta' riflessjoni dwar fejn wasalna u kif nistgħu niżguraw li kull persuna tgħix ħajja b'dinjità.